Fl-ewwel attività politika għas-sena 2019, il-Prim Ministru Joseph Muscat tenna llum il-ġurnata huwa ċar li l-Partit Laburista huwa l-uniku kapaċi jiggverna dan il-pajjiż. Fiċ-Ċentru Laburista Żabbar tenna li dan jitfa' iktar responsabbiltà fuq l-istess partit. Meta għandek din l-oppożizzjoni imkisra fil-biċċa u meta aħna qed nuru dawn ir-riżultati bħala partit, moviment wieħed maqut, huwa żmien li mhux imbaxxu our guard, mhux nirrabbu l-konfidenza żejda, mhux li nitkesħu, mhux iż-żmien li ninqataw minn mal-art u minn man-nies. Tkellem fost oħrajn dwar ir-rule of law f'pajjiżna u beda billi rrefera għal klassifika li ħarġet din il-ġimgħa li rat lil Malta tikklassifika mal-ewwel 20 pajjiż minn madwar id-dinja bl-iktar demokrazija b'saħħitha u sħiħa. Minkejja dan ir-riżultat pożittiv tenna l-Prim Ministru għandha tkompli l-ħidma sabiex dejjem nibqgħu nimmiraw iktar il fuq. Hawnhekk żvela li fil-ġimgħat li ġejjin ser titnieda konsultazzjoni pubblika li ser tara kif ser jitwettaq il-pjan approvat mill-poplu sabiex iktar nisa jkunu fil-Parlament. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar is-saltna ta' dritt f'pajjiżna u rrefera għal sentenza fil-qorti iktar kmieni il-ġimgħa li ċaħdet it-talba tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil biex issir inkjesta in ġenere fuq il-Prim Ministru u persuni oħra. Sentenza li tivvendika l-gideb fil-konfront tal-Prim Ministru u familtu u li mhux lil Busuttil hekk kif reġa' attakka lil qorti talli ma tagħtux raġun. Filwaqt li ddeskriva l-attakk ta' Simon Busuttil bħala wieħed surreali, il-Prim Ministru rrefera għal meta fil-leġislatura li għaddiet il-qorti neħħiet xi siġġijiet lill-Gvern mill-maġġoranza li kellu. Smajtuna b'xi mod jew ieħor nattakkaw il-qorti? Xi ħadd minna qal kelma kontra l-ġudikanti illi tkellmu b'dan il-mod fil-qorti? Le qedna ma naqblux. U rejna fejn ma naqblux u kif ma naqblux. Imma mbagħad għadna kwieti. Dik hija rule of law, dik hija ir-rispett. Intant il-Prim Ministru rrefera wkoll għas-sitwazzjoni kera li qed tiddomina bħalissa fil-Partit Nazzjonalista. Huwa tenna li hemm persuni wara l-istrutturi tal-PN li jemmnu li d-demokrazija tapplika għalihom biss jekk tiddeċiedi favur dak li jgħod tal-jom. Dawn il-persuni li jmexxu jew qegħdin fuq wara the background tal-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista jemmnu illi tagħhom biss tista' tgħaddi, illi kważi id-demokrazija hija relevanti biss jekk inti tiddeċiedi dak illi totta għalihom. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar rapport li der fil-mezzi tax-xandir dwar riklamazzjoni tal-art fix-xajra fejn iddiskrivih bħala wieħed mhux konkluż. U s-sintom taraw illi aħna bħala Gvern ħanamlu xi ħaġa li weġġaw lis-sawt jew lil ximkien dan il-pajjiż. Fir-rigward ta' dan, huwa tenna li fil-waqt li hemm bżonn reklamazzjoni tal-art, dan għandu jsir b'mod sostenibbli li ma jweġġel il-ħadd. Hekk kif kien qed jikkonkludi d-diskors tiegħu, il-Prim Ministru tenna li s-sitwazzjoni ta' bħalissa fil-Partit Nazzjonalista tallimna li l-ħidma m'għandha tieqaf qatt hekk kif insista li kull elezzjoni tibda xejn b'xejn. Hemm bżonn illi minn issa naħdmu għall-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej, għandna tim ta' kandidati b'saħħtu ħafna fil-fehma tiegħi, għandhom messaġġ xi waslu, il-Partit Laburista u dan il-moviment għandu focus ċar ħafna. Idħol fuq one.com